Il-pandemija tal-COVID-19 kixfet kemm is-sistema ġudizzjarja tagħna għadha lura fejn jidħol l-użu tat-teknoloġija. Il-Kamra tal-Avukati bil-kontribut ta' numru ta' ġudikanti resqet rapport b'numru ta' proposti fejn l-introduzzjoni tat teknoloġija tista' tgħin biex ċertu proċessi fil-qrati li ilhom weqfin mis-16 ta' Marzu jerġgħu jibdew. Il-proposti kopru żewġ oqsma ewlenin tal-ħidma fil-qrati, is-seduti u l-ħidma fir-reġistri tal-qrati. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' seduti, il-Kamra tal-Avukati qed tipproponi li jinħolqu dawk li jsejħu bħala awrli virtwali fejn il-kawżi jinstemaw permezz ta' video conferencing. Il-liġi tippermetti l-użu ta' video conferencing fil-ġbir ta' evidenza biss u għal daqstant hemm bżonn emendi biex ikun hemm iktar użu tat-teknoloġija. Għal-bidu l-użu tal-awli virtwali jista' jibda fil-qrati ta' appell fejn ġeneralment ma jkunx hemm smigħ ta' xhieda. Sottomissjonijiet li normalment isiru bil-fom minn avukati jistgħu jsiru bil-miktub. Fejn dan mhux possibbli, is-sottomissjonijiet isiru permezz ta' video conference. Tali seduti jistgħu jiġu streamed live bil-għan li jkun sodisfatt l-obbligu li seduti għandhom ikunu fil-miftuħ. Is-sitwazzjoni hi kemm xejn differenti fejn jitluq qrati tal-appell kriminali fejn l-akkużat irid ikun preżenti fl-awla waqt is-seduta. Hawnhekk ġie proposti l-akkużat ikun jista' jattendi permezz ta' video conference f'kamra apposta fil-ħabs jekk dan jinsab taħt arrest preventiv jew f'kamra oħra fil-bini tal-qorti jekk għandu l-libertà proviżorja. Iżda avukati li jaħdmu fil-liġi kriminali qalu li hemm numru ta' diffikultajiet. L-ewwel waħda hi li s-sottomissjonijiet fi stadju ta' appell ikunu kważi esklusivament bil-fom u ftit li xejn hemm sottomissjonijiet bil-miktub li fir-rikors tal-appell innifsu u r-risposta. Iktar minn hekk il-preżenza virtwali tal-akkużat mhux biżżejjed għaliex f'ħafna każi l-avukat ikun irid jikkonsulta mal-klijent b'mod konfidenzjali waqt il-proċeduri u dan ma jkunx possibbli. Fejn jidħlu qrati u tribunali tal-ewwel istanza fejn isir ħafna ġbir ta' evidenza, is-sitwazzjoni hija iktar komplessa. Fil-qorti tal-familja l-Kamra tal-Avukati tissuġġerixxi li fejn qbil bejn il-partijiet kemm fuq separazzjoni personali kif ukoll divorzju għandhom jintużaw mezzi elettroniċi biex il-proċessi jkunu finalizzati. Għal-reġistru tal-qorti l-Kamra tal-Avukati saħqet li l-ħtieġa għal sistema elettronika ta' kif isiru sottomissjonijiet ta' atti u dokumenti ilha tinħass. Iżda sakemm issir sistema elettronika komprensiva, il-Kamra tal-Avukati qed tipproponi żewġ metodi ta' sottomissjonijiet, elettronika u manwali. B'din tal-aħħar qed jiġi suġġerit li r-reġistru tal-qorti jinfetaħ u jkun miftuħ biss għal prokuraturi legali. L-aċċess ikun limitat għal prokuratur legali wieħed jew waħda b'appuntament f'ġurnata partikolari bl-iskop uniku jkun biex jissottomettu atti fir-reġistru.